Tkompli tisħon il-qija fil-Partit Nazzjonalista hekk kif komplew il-laqgħat fil-magħluq bejn fazzjonijiet differenti fil-Partit Nazzjonalista. Kmieni it-tnejn filgħodu ġewwa lukanda ewlenija fil-Furjana, l-eks kap nazzjonalista Lorenz Gonzi kellu laqgħa twila mal-eks viċi kap nazzjonalista Tonio Borg u l-Europarlamentari Nazzjonalista Francis Zammit Demek. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista ikkonfermaw ma' One News li l-laqgħa saret fl-isfond tas-sejħa li għamel il-kap nazzjonalista Adrian Delija biex l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil jissospendi lilu nnifsu mill-Partit Nazzjonalista. Dan wara li l-inkjesta indipendenti tal-Maġistrat Aron Buġejja ħarġet fil-beraħ il-frame-up li nħema fuq il-Prim Ministru Martu u Rabatu permezz ta' fabbrikazzjoni ta' dokumenti folots. Kien għal-ħabta tal-10 ta' tnejn filgħodu li l-eks kap nazzjonalista Lorenz Gonzi der fid-daħla tal-lukanda fuq il-mobile, madankollu huwa lebbet il-ġewwa wara li nnota fuq il-post kruta One News. Il-karozza tal-eks kap nazzjonalista deret għal xi ħin wieqfa quddiem l-entratura tal-lukanda biex xufier tiegħu jidher joħroġ minnha, jidħol fil-lukanda, jerġa' jirkeb u jsuq waħdu lejn il-ħruġ. Marraf bil-preżenza tagħna fuq il-post, Dr. Gonzi ħarab mill-ħruġ tal-emerġenza u ħareġ minn bieb alternattiv biex jevita l-kameras ta' One News. Il-karozza ta' Francis Zammit Demek għamlet ħin twil tistenneħ barra l-lukanda sakemm ix-xufier intebaħ mill-kameras ta' One News u saq lejn il-parkeġġ. Zammit Demek u Tonio Borg ħarġu flimkien mill-lukanda nofsija wara li telaq Gonzi. Kienu għal-ħabta ta' 11 li x-xufier ta' Zammit Demek saqal quddiem l-entratura fejn hawn l-Europarlamentari evita għal kollox il-mistoqsijiet ta' One News. Mistoqsi minn One News jaqbilx mal-kap nazzjonalista Adrian Delija li sejjaħ għas-sospensjoni ta' Busuttil mill-partit, Francis Zammit Demek naqas milli jtenni is-sejħa tal-kap Adrian Delija. Kienet il-laqgħa segreta li kellkom dan? L-odwa tajba nawguralek ħafna fix-xogħol tiegħek. Naħseb li Simon Busuttil għandu jirriżen. L-odwa tajba, nawguralek ħafna fix-xogħol u nawguralek il-ġurnata. Tammet li kien hemm laqgħa segreta dal-għodu? Nawguralek sigrita fost pubbliku bħal dat aktar għandi sigrit lili. Viżibilment mifxul bil-preżenza ta' One News, Zammit Demek ma ntebaħx li l-eks Ministru Tonio Borg rikiblu fuq quddiem biex jevita l-mistoqsijiet tagħna. Kien hawn li Zammit Demek ipprova jitla wkoll fuq quddiem sakemm irnexxielu jirkeb fuq wara u telaq bla kliem u bla sliem.